kull nifs fih storja. U qed nfittxu dar li ġiet ikkonvertita f'mużew. Mela n-nies tal-belt kien jiġi skartaw hekk la fallet. Su kannella bid-disenji tondi. Issa ħaninżlu fir-razzett il-qadim. Tlaqna ħanaraw x'ħansibu. Xi ħaġa li hija unika għal Malta kollha. Mela l-aħwa jiena ħajġenninni da ġon hawn bl-affarijiet jgħidli għaddejt minn taħt l-arkata. CNG Trek Ventures in collaboration with CNG Photography, a solo adventure shop. Mela, nilqawkom magħna għal-vlog ieħor, illum ġejna ġo Bormla, jew Birmula, jew Birmula, whatever. Il-knisja warajna, u qed nfittxu dar li ġiet ikkonvertita f'mużew. Mela, wasalna fejn id-dar Birmula, tistgħu taraw, ħaltqajna ma' John Vella, grazzi John tal-istedina tiegħek. U nidħlu naraw x'ħansibu tlaqna. Mela, tħallna mill-bib ta' barra u l-ewwel ma' riħa ta' żejt tal-kittin. Mela kif tistgħu taraw, qudiemna qed nara ħafna affarijiet jiena kwatri. Kif kienet oriġinarjament John id-dar hawnhekk? Oriġinarjament hekk imorru anke qabel ġifieri qabel dan is-seklu. Hawnhekk kien hawn antiporta sħiħa ta' Salsalart. Fejn dik il-biċċa kienet tibqa' nieżla. Dika kien hemm bil-antiporta b'kollox ta' Salsalart. Ma' żmien jidher li neħħewa residenti li kien hawnhekk. U kemm għandha żmien dil-binja kemm għandha żmien biex ieħor? Il-binja niftak minn isfel s'issa li sibna huwa żgur li ġiet rimodellata fi żmien l-Arab. Ġifieri qabel kellek binja li l-Arab irranġaw. Mill-affarijiet li sibna hawnhekk s'issa anke aħna bqajna skantati għax anke rnexxielna mmorru lura sibna affarijiet mill-Paleolitiku. Paleolitiku Paleolitiku imur 10,000-12,000 sena qabel Kristu, ġifieri ħoj. Immaġina kemm għaddew nies minn hawn. Qed jgħidli John l-ewwel ħaġa, dik x'inhi John? Dik hija l-fdal tal-antiporta l-antika. Tmur lura dik hija riċiklata minn ġifen tas-seklu 16. Riċiklata l-imparti minnha ġifieri. Kollha kemm kienet, kien nota ġifieri fuq as-simetrija m'għandek fit-twieqi. Blas hekk dina ġifieri mill-istorja tan-nies li x'jeddulna hawnhekk min kien jidħol żgħir hawnhekk meta kienet għadha sħiħa. Jeddulna li hemmhekk ukoll kellhom tip ta' liedna magħmula bil-linjam u fuqha kellha l-armi tal-Grandmastri li kienu joqogħdu ġod id-dar. Għall-bidu ma nmennihomx. Sakemm imbagħad irnexxiel insib djarju anke barra minn Malta u fil-fatt qed jirrakkonta kif anke Lavallet kien jiġi ġod id-dar biex joqgħod kwiet u n-nies ma jqogħdux jotolbuh. Mela n-nies tal-belt kien jiġi skartaw hekk Lavallet. Dan il-kwatru farra ġibdu l-attenzjoni. Isom irċevuti antiki, x'inhu ma żadda John? Dawk propjament huma rċevuti antiki ta' nies ta' snajja li joffru xi servizz ġo Bormla. Tal-antik li kienu joffru servizzi bil-antik. Pereżempju, semmilna xi waħda minnhom. Pereżempju interessanti hija di. Din hija lista għal tiġ. Xorb li kienu għal tiġ dak iż-żmien. Dika kienet swejt 3 liri u xelin. 3 liri u xelin. Kollox 3 liri? Eżatt. 3 liri u xelin qegħdin innejdu isu bej wieħed u ieħor €2.50 tal-lum. Tiġ kollu. Illum ma qas tixtrif li xkun wieħed. Illum kulħadd tileglek, tixorbux is-suq u laħaw tixorbux is-suq. Aħna bdejnu ukoll hawn ġew rikkezzi kbar, rikkezzi mhux deb u fid-dawn barra, imma tant hawn antikitajiet. Dawn huma l-ewwel frames li kellu John, kif tistgħu taraw bil-plastik, però qed jgħid li ħajmodernizzaw ftit, ħajgħamilhom inkwatru kif suppost. L-ewwel frames, x'kienu eżatt l-ewwel 12? L-ewwel 12 frame ħanibdejlek li jirrakkuntaw xi ħaġa mill-istorja. L-istorja ta' Bormla. Eżatt. U jmorru lura sa minn żmien, dik sa mappa naħseb antika. Però dawk kellna konna nifirxu minn żminna jew li tkun ebbgħu sejrin sa żmien ta' wara l-gwerra. Is-Santa Margherita Lines. U l-Cottonera Lines. Ħanħallulkom il-link hawn fuq, ġifieri morru warawhom. Id-dar hija mqasma propjament fi 3 livelli. Għandek isfel li kien ir-razzett l-antik. Mela din entrata sewwa. U mbagħad minn hemmhekk tinżel l-isfel. Minn hemm tinżel għal dak li kien ir-razzett l-antik. Hawnhekk hija. Kantina jew le, jew għandu x'taqsam. Le mhijiex kantina, hija razzett fil-fatt antik. Estra. Għax hemm anke twieqi kien jagħtu għal barra hemm kollox. Hawnhekk għandek il-livell li ħanedu hekk setup kien mibni qabel ħafna il-kavallieri fil-fatt. Anke mill-ħitan hawnhekk għaw parti mill-ħajt li taf tmur lura l-1200. U jidhru anke tibdil hawnhekk tneħħew ħnejja. Hekk kien ħnejja naħseb sar reġa' di rimodellat il-turġien ta' web. U mbagħad għandek fuq li huwa s-sala
dak li ħanajdu żvilupp aktar u iktar wara l-assedju. Fuq kien jeżisti fl-assedju għandna anke graffit ta' Tork, l-uniku wieħed naħseb li nafu f'Malta ta' Arċier Ottoman. Graffit mal-ħajt? Graffit mal-ħajt. Nistgħu naraw issa ġifieri Fil-fatt ġifieri dak hu xi ħaġa li l-unika ħaġa li nistgħu ngħidu forsi ħallew. Xi ħaġa tajba. Eżatt. Mela aħna s-soltu ngorru ħabba l-graffiti, però hawnhekk qegħdin vera fosthom il-graffiti. Ġifieri il-graffiti li nsibu fil-postijiet abbandonati huma kkundannati, però f'daw il-postijiet huma rikkezza u ta' importanza kbira. Mela hawnhekk jien qed nintilef, qed inti tgħidli affarijiet Ġon, qed jgħidli hawnhekk dit-tieqa ma kienx hawn u fetħuha għad-dawl, fetħuha fi żmien Ġon ġifieri. U kien qal li hawnhekk barra kienu kollhom it-toilet. Issa jiena niftakar li jew għal naf li kien hawn ċertu djar antiki li kienu kollhom it-toilet fil-bitħa. U qed jgħidli Ġon kien hawn żmien ġifieri aħna qas nikkunsidrawha di li qas kellhom toilet id-dar ġewwa. U kien qed jgħidli x'kien hawn xi toroq. Issu fis-snin 1970s jew fis-73-76 kienet ħarġet skema min-naħa tal-Vermanti dak iż-żmien biex jgħin lin-nies, mod speċjali f'dawn l-inħawi fejn ma kellekx l-provvista tad-dawl, l-provvista tal-ilma u fuq kollox ridu jgħinuhom biex isma' ġoddar inti jkollok it-toilet u drenaġġ biex tista' Qas kellhom toilet dak iż-żmien. 1970s qed ngħidu ġifieri mhux xi żmien ilu ta'. Kemm qed ngħidu 50 sena ilu, 60 sena ilu? Immaġina dar bla toilet, illum aħna bit-toilet bl-ensuite, ġifieri illum qegħdin lussu weħdej l-antik. Mela, għaw ġew, jien qed nintilef wan l-irwejja qed ifakruni vera f'ambjent antik, kull ma tara, kull fejn tara kollox antikità. Daw x'inhu ma ġol? Bib il-polvristi, bib Bormla kif qed taraw Triq Nelson. Saftit ta' żmien ilu qabel l-ewwel snin tal-Kunsilli. Toroq ġeneralment kienu jkunu jew misbuha fuq il-ħitan. L-isem tat-toroq. Jew jossibhom fuq l-injam, jew kellha ħassibhom fuq il-pjanċi taż-żingu kif kienu dawk. Hawnhekk fin-95-96 fl-ewwel kunsill kienu inbidlu u saru taċ-ċeramika. Xi tgħidli fuq Bormla, Birmula, x'inhi relazzjoni? Mela nifhmu, Bormla propjament l-isem tagħha. Għaltilna xi ħaġa xarmejn fil-blok ta' qabel ma nafx. Burmula. Sewwa. Burmula jew Birmula? Burmula. Burmula. Issa, propjament dak lu fil-Malti ma kienx tinħass. Kienet Burmla. Burmla. Però l-oriġini tagħha anke għamilt riċerka ġifieri li hija ppubblikata llum il-ġurnata hija iż-żewġ kelmiet bur li tfisser port fl-Arbi u l-mimlat li tfisser port fil-Feniċju. Sewwa, ġifieri enċiklopedija l-raġel. Mir-riċerka joħroġ li Bormla tlat l-isem lil Malta. Ukoll. Għax oriġinarjament kienet l-imlat. Imlat hija ġifieri post fejn inti ssib il-ken. Arrejt, imlat. Għal dawk kollha li jħobbu l-Malti. Insejna l-isem li tawna il-Feniċi bħal Malta dak li kien lajnun. U fil-fatt l-isem tal-port baqgħu infakkar l-iktar xu l-iktar kien isir popolari man-nies. Mela, qed naraw hawnhekk biċċiet tal-fuħħar, Ġon, le? Biċċiet tal-fuħħar, u x'inhuma eżatt l-biċċiet tal-fuħħar? Dawn huma parti żgħira mill-kollezzjoni ta' fdalijiet li sibna f'parti minn dik li huwa r-razzett isfel. Aw ġew stessi ġifieri kollox hemmhekk kien hemm parti fejn kienu jarmu matul iż-żmien l-affarijiet li m'għandhomx bżonn. Dak li kien ħmieċ għalihom u żejjed għalina spiċċa parti mill-istorja li nistgħu ngħidu ħafna fuq. Biċċiet mill-ġarar naħseb u biċċiet tal-ġarar x'hawa. Għandek borom, għandek reċipjenti oħrajn, għandek il-plattini, għandek l-imsiebaħ. Dawk l-imsiebaħ interessanti, dawk imorru żminijiet differenti. Għandek il-Kartaġinis, għandek il-Roman, jew aħjar l-era Kristjana ta' żmien Roman. Rarismu huwa il-Minoan. Dak il-fuħar Minoan ġo Malta nstab Bormla biss. Dika xi ħaġa interessanti għaliex għax kellek il-port. La min jiġi jrid ippartat. Għandna dak il-tem taħt dak huwa dan tal-kulur? Jew tal-ġebla. Jekk nasu l-isfel apposta tgħidli għaliex. Dak huwa. Għandu xi engraving fil-qiegħ? Jekk tħares leħ taħsbu Wajris. Propjament dak huwa kejl tal-qamħ għaliex għax taħt għandu marka li hija kitba ta' Kreta ta' madwar 1500 sena qabel Kristu. Il-istrija din. Sewwa u li tfisser dik hija tfisser qamħ.
Kif spiċċa Malta. Naraw il-kitba hemmhekk, u hemmhekk. Kif spiċċa Malta, interessanti. Għaliex għax il-baħħara kienu meta tħlu l-port. Jekk għandek noqqas ta' ikel titparta xi ħaġa. Biex tħallas għall-ikel. Eżatt. U minn kien hawn jidher li dak oġbu allura partat miegħu. Vażu, daqsu, biex jgħidu li dak. Zinġla Dik hija għall-aġna. Biex kienu jagħmlu taħlita ta' xi ħaġa. Kienet tinaġen l-aġina biex tagħmel il-ħobs. Alright. Hekk tinnota għandha t-toqob ukoll għaliex. It-toqob kienu jagħmluhom biex lila jaqtawha mill-art u l-insetti ma jmorrulekx għall-aġna. Alright. Kemmellek l-istudju, tispiċċa minn għajnek. ċaġa interessanti hija. Din għalkemm toħodna lura fin-1950s diġà kellha il-fonts bil-Malti. Tara, ċer it-tikka. Hawnhekk jidher li kellha żeta bit-tikka wkoll għandek il-ġi bit-tikka. Strina din. Dawn ma ġewx Zeta mal-computers. bit-tikka u hekk da. Ma ġewx mal-computers għax fil-fatt kienu diġà avventati qabel. U di tal-ma sena qed Dik nimmorru 1953 bejwet ieħor. Għawek qed jgħidin 1952. Mela, sib għandna ktieb hawnhekk laħwa. Dak il-ktieb John qed jgħidli tal-ma żmien John 607. 1607. U x'għandu partikolari dak il-ktieb John? Interessanti fih, dak huwa studju ta' ġeografija, tal-affarijiet li naraw fi smewit, però interessanti ħafna hemm l-argument dwar id-dinja, jekk hix tonda, jekk hix ċatta, jekk hix kwadra, tal-affarijiet. Kienu għadhom ma ddeċidewx li d-dinja tonda, kienu għadhom jasbu li hemm ix-xifer u ta' qal isfel. U xawek taraw, daw moniti u l-lira Maltija? Moniti ta' Malta. 50 cent. Għandek minn żmien l-Ingliżi, patjela ġifieri sal-ċentri. Nizmin l-Ingliżi minn hawn? Sal-ċentri. Qabel tħallna fl-Ewropa. Tħallna ġo kamra oħra, hawnhekk. U x'hekk naraw hawnhekk, John, daw x'inhu? Jiena ħsebthom tal-qams daw, imma John qed jgħidli. Il-magni tal-aġna biex isiru l-ħobs. Tal-aġina, magni tal-aġina. Dika dak huma magni li kienu jinħadmu ħar ormi. U hawnhekk. Il-qormin magħrufin hu. Narfu ħadsi ma tal-affarijiet. Ma bħalissa x'ħanu bħalissa, John, bħalissa xi 8-7 ġifieri bħalissa ta' qormi riqdin jew dak sal Le, dawka Jew, jgħidu ma jina ħafna rima li ħadmu fil-fran nafhom li matul il-lejl ikunu qajmin iktar minn niżlu. Ma la jmorru joqdu fl-ofsinhar u mhux is-sitta ta' flaxija. Dawn l-inkwarti. Dawn hekk li għandna waħed minnhom jitratta dwar l-istorja tal-istatwa tal-Konċizzjoni. Fil-fatt dik li għandna llum hija t-tielet statwa. Hija. U hemm ukoll dawk li jissejħu pereżempju sonetti. Sonetti x'inhu? Sonetti. Jasa poeżija? Ħafna karti mqattajn li naraw fil-festi. Ma fil-fatt kienu jkunu tip ta' karti li fuqhom jiġi midbuħ il-poeżija biex titkanta mbagħad waqt il-proċessjoni jew waqt. Innotajt li qed il-kelma midbuħ. Stampat ġifieri. Stampat, alright. Tara dak li Malti qed nitilfuh, imnalla għandna nies bħal John. U fuq x'għandna John? Churchill, Roosevelt, meet in Malta. Fil-gwerra, Churchill, Roosevelt kienu intaqgħu Malta biex jaraw se jagħmlu fil-gwerra. U anka fil-fatt l-oħra hija meta ġiet imsejħa il-rebħa fuq il-forzi ħaniftehmu hekk faxxisti u nażisti ta' dak iż-żmien. Aħna fi żmien iktar modern kellna l-Bush u l-Gorbachev meta ġew ta' Malta, u daw dak iż-żmien ġifieri anke hawnhekk kien jintuża u din l-oħra ikellmuna l-kurat tagħna. Gazzetta li kienet toħroġ għall-Borna. Cospico. Fil-1954 hawnhekk kien hawn Għalja Skannura li kien bniedem ta' erf sewwa ġifieri kien studjus ħafna u kien ukoll wasal fin-1954 jibda jipproduċi gazzetta propja għall-Bormla. Ħaninżlu biċ-ċoħra ġodda l-post. Hawnhekk x'kien hawn John dil-kamra x'inhi Dina propjament kienet hawn bitħafer ta' però f'livell iktar għoli mill-razzett ta' isfel. Ma taħt mir-razzetta għadna rdu ninżlu. Ija. Fil-fatt hawnhekk kellek fuq naħa kellek il-parti tad-dar fejn jorqdu u anke kellek dik li hija l-kamra fejn kienu jweldu. Jiġifieri hemmhekk hemm ġew fejn rajna l-affarijiet tal-qamħ kienu jweldu hemm ġew. Dawn kienu propjament kmamar tas-solda. Alright. U di x'kienet di tawwek il-kbir? Le, il-kamra kienet tkun il-kamra bitħaw? Le, tintuża bħala parti wkoll mid-dar. Fejn għandek roba dat tip ta' affarijiet. Hija, gradenza fuq il-sedil li kien sedil tal-inja li nedulu l-vas, tip ta' poti ħanedu hekk biex meta għandek bidem jew anzjan jew marit jinqeda fuqu mingħajr ma jbati. L-ieħor huwa però huwa tip ta'
container ieħor li fih kien jitqiegħed dan il-vas. Sintendi tqedu minn hawn. Tidħol minn hawn. Sewwa tqedu hemm u kellek latu jingħalaq. U kien madana apparti jekk kien jinġar. Sewwa. Dan kien jinġar għal ġol kamra ta' fejn jorqod is-senjur biex il-kumdità ma toqgħodx toħroġ tiksaħu. Ma xejn miskin bil-lejl. Mbagħad filgħodu miskin. Inkella bil-lejl. Joħroġ u tiksaħ l-patata. Issa ħaninżlu fir-razzett il-qadim. Tlaqna ħanaraw x'ħansibu. U din qed ngħidu mhijiex il-kantina ġon aħna? Le mhijiex, fil-fatt hija mibnija mhijiex imħaffra fil-blat. Imma peress li hawnhekk għandek l-olja, ħanifhem mibni ma' l-olja, dak li jkun mibni isfel. Kien jiġi ground floor. Su taħt. Eżatt. Bħalma kienet il-knisja l-medfuna li hemm kienet qiegħda ġistolari l-lum ma dik wara kien imħaffra kien. fil-blat terġa'. Però kienet fil-ġemp tal-wid ma kienx taħt. Hawnhekk qegħdin naraw dak li huwa l-fuklar. Ġew kienu jsajru. Hawnhekk kienu jsajru u hawnhekk kienu jaħmu, dak huwa l-forn. Il-forn. Mela, laħwa u hekk qed inħoss li qisni qiegħed ġo xi biċċart jien għadna qed nistudjaw kif qed taraw ġon għadu qed jistudja l-affarijiet hawnhekk qataw ir-radam l-irdim ara u għadu qed jiskopri ġon jiġifieri hemm taħt jista' jkun qed hemm remains f'dalijiet li jistgħu jgħidulna iktar fuq l-istorja ta' d-dar. Jekk insibu pereżempju xi ħaġa mormija mal-art li kienu jieklu ma jarmuha, dik tirrifletti l-affarijiet li kienu jieklu, ġifieri ma nistgħux naqbdu u narmu. Irridu jistudjaw bħal meta jagħmel Ġon kull ħaġa li ssib. Mela, tafu li ftit ilu morna letna aħna u bdejna nipprova nfehmkom il-tip ta' ġebel li kien hemm u sibna meta morna fletna li jien kont minn għalija li l-lava tqila però poruża ħafna u Ġon qed jgħidli hawnhekk li din il-ġebla vera ħafifa di, forsi tiżen kemm tiżen di? 50 grams? Naqra inqas. Biċċa taħsibha ġebla kbira u Ġon qed jgħidli jgħidilna Ġon kif ġitaw, kif ġitaw ħaffifa. Malta ma kenniex affarijiet vulkaniċi, allura nista' qabel kienu biex jiddubbaw daw it-tip ta' ġebel kienu jistgħu jużawhom, kienu jippartu mod speċjali ma' sqallija. U qed li ħaffifa. Ħaffifa xi oġġett ħafif għalhekk. Huma affarijiet xogħlijiet tal-ġebel li sibna qegħdin nippruvaw dejjem naqdu. Interessanti fosthom huwa l-fdal tal-fuklar li kien hemm fuq li kien inħaraq fi żmien Franċiżi u għandek ukoll fdalijiet ta' dik li tidher li hija statwa. Bħala s'issadna ma sibniex. Issa kif taf li statwa ġon? Għaliex għax meta provajna naqbdu ħadna ritratti tal-ġiex partit. Dawwarnihom u għamilnihom fuq xulxin. Għax hawnhekk hawn biċċa nieqsa, għala mhux se tagħmilhom inkella nkisrulek. Jidhru li huma issa parti minn miż-żaq l-isfel ta' statwa ta' żmien jew neolitiku jew żmien Feniċju. Għad irridu nqablu, hekk ma nsibux xi ħaġa li tixbaħha huwa diffiċli li tagħti data. Mela l-aħwa jiena ħajġenninni da ġon hawn bla affarijiet jgħidli. Għaddejt minn taħt l-arkata u ovvja mela li hija daw xi tliet girfiet jien. Ħanaraw, ħanitfida d-dawl. Qed taraw hemm dik il-girfa taw. Di l-grif taw hekk. Daw il-grif taw u daw il-grif taw hekk. Salib dak? Salib. Issa Ġon qed jgħidli li daw huma Tlet triponiċi fil-fatt. Tlet triponiċi. U kif taf inti li huma tlet triponiċi? Le, ovvjament għax nistudja. Imma kont qed tgħidli xi ħaġa fuq il. Fil-fatt, it-triponiċi mhux suppost qegħdin fuq arkata għaliex aħna tallimna dejjem li r-Rumani inventaw l-arkata allura ġiet wara. Kif sabu ruħhom hemm. F'din id-dar għandna ħafna dik li hija rabta mal-kavallieri templari. Għandna kassalib tagħhom huma tip ta' kavallieri li kienu imorru fl-art imqazza biex jiddefendu l-affarijiet ta' insara. U daw kienu jivvjaġġaw. Għaxaw kavallieri ospitalieri u daw ta' San Ġwan. U l-templari kienu propjament kien l-ek differenza kienet templari kienu magħmula mill-fqar. Ma peress li kienu nisbila għal irnexxilhom jagħmlu l-banek, irnexxilhom dak iż-żmien jagħmlu ċekkijiet. U saru sinjuri iktar fil-fatt minn rejjiet pereżempju ta' Franza u dak l-affarijiet, tant li pruvaw jeqirdu. U daw kienu jivvjaġġaw ukoll mal-kruċjati, man-nies u hekk
fosthom anke kienu jgħaddu Malta. Dik hija xhieda ġifieri ta' ovvjament ta' kellek il-portaw l-ewwel ma jsibu fejn jistgħu joqogħdu, kienu joqogħdu ma kienu jħallu anke l-marki tagħhom. Wasalna issa ħdej il-bir, il-ħerża tal-bir kif qed taraw. Ħadra bl-umdita naħseb fih ilma, Ġon. Iva wkoll. Fih ta'? Iva jidher li fiha. U kemm taħseb li hu font? Ġieli nżiltu hawn isfel? Font bejn 18 il-piet. 18 il-piet. U s-saqaf tiegħu? Is-saqaf jidher li huwa magħmul fuq il-ħnejja, iktar tip isu ta' ġibja milli bħal bir. Imma ġifieri xem fil-ħama s'issadna ma kellix il-ċans li U xaw partikolari fuq dik kont qed tgħidli? L-ħerża li hija tonda minn ġebla waħda. L-oħra l-fatt li huwa li meta kienu jitellaw l-ilma bissa tal-jew bil-bomblu hawnhekk ma kien jinħela xejn għaliex għax huma kienu provdew ukoll toqba fejn l-ilma żejjed. Imur jerġa' ġol biex ma jinħelix. Biex jiġifieri jekk kien hawn l-ilmaw, jibqa' nieħel u minn din naħa għammi it-toqba l-oħra ħalli ma mmissux. Kienu importanti l-ilma ħafna ġewwa. Lejxin fil-fatt kien ta' ħafna familju. Hawnhekk kull nifs li tieħu, kull nifs fih storja. Ġon x'għandna ġew. Dawn huma wkoll xogħlijiet tal-ġebel li sibna fil-fatt mitluqa hemmhekk ġo dik il-biċċetta taħt it-taraġ. Interessanti ħafna hawnhekk jidher li kien hawn xi ħadd li kien jaħdem il-fuħħar. Iva. Rota tal-fuħħar. Fuħħari. Illa mhux fuħħar, rota tal-fuħħar. Għax il-fuħħari huwa l-bniedem li jaħdem il-fuħħar. Rota tal-fuħħar. Għandek ukoll ġebel li kienu jintużaw meta kienu hawnhekk jasru żebbuġ. Din? Dik tal-toqba hemmhekk biex jissaffa qabel jintefa' ġol-bir. Kellek dika hija parti mill-fuklar Roman antik. Disaw? Dik biss. Dik kolonna. Dik hija kolonna, s'issa però għadna ma sibniex data għaliha. Interessanti ħafna hija li fil-fatt fin-nofs kellha dan l-esagonu hawnhekk. Asagonu x'inhu asagonu? Huwa figura b'sitt faċċati. Hexagon. Hexagon dik Hexagon, asagonu. Ma, isma' xommi dilettanta tal-klim bil-Malti. Asagonu, hexagon qatt ma smajtu fuq Griega propja. Griega. Asagonu. U mbagħad għandek daw li jafu jmorru lura wkoll żmien Neolitiku. Biex instabu hawnhekk sintendi li kien hawn xi ħaġa qabel Neolitika fuq il-post ukoll. Ġara hawnhekk xi xumnija wkoll oħra? Dak huwa miftuħ għall-arja kien sar bħala-vent. Meta komplew jirranġaw fid-dar, ridu l-arja x'inkella Malta umdita. Bib ħafna. Malta u l-umdita partners. Nirringrazzjakom lil qajtu lili u lill-followers tagħna, komplu għamlu subscribe, ħadd komplu issegwu daw l-informazzjoni. Grazzi għal nies bħal Ġon, dedikati immens. Dan qattaħajtu hawn u nappella li nies bħal Ġon għandna nsibu mezz bħala gvern. Nappella l-gvern li Ġon għandu full-time job tiegħu, ġifieri, apparti l-full-time job tiegħu, jiġi hawn fil-għaxija, ikompli jiskavu, ikompli jfittex l-affarijiet biex lilna jallimna l-history tagħna. Jiena nemmen li nies bħal Ġon għandhom ikunu mejjunin kemm jew minn form di mill-Ewropa jew whatever mill-Heritage Malta xi ħaġa, appell lil min hu nkarigat. Balesta tilajn it-tielet solar ta' din-dar. Hekk hawn jigsaw puzzle kbira, taraw. Il-parza biċċiet. U di ta' di xini, xi ħaġa. Dika konna żammejnija, dika ġifieri kienet destinata remi propja ma dika konna żammejnija għax tirraffigura eżatt x'kien jiġri fis-sala ta' fuq tagħna. Strin eżatt. Wieħed minna jkun jista' jimmaġina aktar. Eżatt kemm kienu jsiru affarijiet hawn sigriti. Daw platti tal-ramma u naħsebu. Dak kienu jinħadmu mill-iskartoċ tal-balal. Malta dejjem l-affarijiet nirriċiklaw ma naru. Skrata xaħna meta konna żgħar ommi kienet qabbad naddaf bil-ġambul u min jaf kemm naddaf minn daw u skratax mill-kbar. Mela ħna trejn it-taraġ hawn dan il-graffiti ora. Ma nafx hekk taraw forma ta' xini. Dan naf ngħidilkom jiena daw kienu jagħmluhom fi żmien il-gwerra u hekk min jiġi lura minn fuq il-baħar bħala ringrazzjament. Flok kien jagħti pittura jew xi ħaġa, ġiel kienu jgilfu daw mal-knejjes u vera Ġon jew xi ħaġa oħra. Kien għandha storja oħra. Mela jien minn għalija nafu ma nafx xejn. Ngħidilna Ġon, ngħidilna. Inti qed tajjeb. Mal-knejjes kienu jsiru bħala wedijiet jew affarijiet hekk. Dika turina hemmhekk hemm ġifen Olandiż. Olandiż kif taf li Olandiż? Olandiż mid-disin tiegħu, mill-format tiegħu, mill-loħ, minn dak kollha.
Daka kien fil-fatt jittrasporta l-merkanzija mill-Mediterran għal baħar ta' Tramuntana, ġifieri daw kienu nies ħanedu hekk li jurik li għax ħadd ġew kien involut fil-kummerċ ukoll. Jew xaw, xi skola, dika klassi. Is-sala fil-fatt aħna nużaw għal ħafna attivitajiet. Issa klassi diw, qed nara ma' graffiti mal-ħajt. Dak huma d-disinji li kienu jsiru għax dina kienet hawnhekk dak li jissejjaħ il-pjano nobile. Hawnhekk il-familja kienet sintendi tilqa' l-ħbieb, tilqa' min jiġi minnha. Il-ħajja matul il-ġurnata tal-parti l-kbira kienet issiraw fuq sakemm is-sefturi ngħad fuq il-kmamar tas-sodda u isfel kollu. Naraw mill-viċin daw il-graffiti qed ngħidilkom. Tarawhom l-usbugħajna jibqgħu tilgħin sa fuq u hemm ukoll lejer minn fuq sukannella bid-disinji tondi Birmula Heritage House and Museum. Ħaġa li hija unika għal Malta kollha u propju dak, ara li jirnexxi li xtaqta x'inhu. Dak huwa Arċi Rottoman li tul l-assedju kien f'din id-dar, għaliex din id-dar tul l-assedju fil-fatt inħakmet mill-Ottomani. U sabet ruħha wkoll fuq il-frontiera tal-battalja li xax id-djar li kien hawn minn hawn sa fuq il-fost tal-Birgu dak kienu twaqqgħu biex ma jintużawx mill-għadu. Mela, John, grazzi ta' d-dawra ma' d-dar Birmula ġewwa Bormla. Meta nerġgħu meta jgħaddi kollox il-Covid, inħeġġixkom biex tiġu żuruha d-dar għax hawn ħistri kbira. John jieħu paċenzja kbira, iduru jnaddaf u għadu għaddej bl-iskavit issa. Intom komplu segwu, keep on subscribing, keep on giving us your comments. Until next time. Saħħa u slim. Thanks for watching. Remember to subscribe, like and share. Mela, jiena mill-ftit li qrajt dwar John, naf li għandek taqsam xi ħaġa mal-posta John. Jiena mis-sejk il-postier, insellem l-minnaw, id-dadi għamil 45 sena posta ġifieri għal-qalbu ħafna. John, u inti minn postier kif tifhem, kif għandek din l-informazzjoni kollha dik żmien Bizantin u dik? Le ħan niftema, kien ġifieri x-xogħol tal-posta kien jgħinni ħafna għaliex aħna konna nispiċċaw fis-satejn 20 ta' wara nofsinhar. Tkun lest. Allura jew hekk jew kellha tkun f'xi post li biex xifta. Allura dak il-ħin li jifdallek inti tittara kif temliħ. U għeni ħafna biex ikolli ċans naqra, nfittex, nistudja u l-iktar oġġetti interessanti għalija kienu arkeoloġija u storja. Inti pereżempju mort l-università tagħmel xi korsi jew? Dak iż-żmien le, dak iż-żmien ma kienx hawn arkeoloġija. Ma kienx hawn kors għalija, le. Kemm qed ngħidu ilu? Qed ngħidlek ġifieri 79 xi ħaġa 79. U mbagħad ġifieri ma' żmien komplejtin. Ġifieri issa rajt l-aħħar spiċċajt anke. Imma kont tagħmel research fuq ix, kodba għax dak inti dak żmien internet ma kont imur infittex anke dokumenti l-librerija, il-biblioteka, kont infittex ukoll ġifieri hawn dokumenti fejn fina l-parroċċa u affarijiet hekk imma dejjem int limitat. Allura l-internet sintendi għena waħda sew.